sa mill-bidu tal-ħolqien dil-art raħlija fija mwelda kull bżulija ta' xogħol sbir u l-denja b'dirajn sana l-qawwija lesti joffru dak li artna tkun tixtieq matul iż-żmien mingħajr waqfien jittilqu għall-għan ta' xogħolhom mas-sernien. Il-bidwi sa mill-modi baqa' joffri frottu triqi milli ħabrek u jistinka sajdallam jaħdem fl-eliqi ir-raħħal bil-merħla mdawwar bla serħan bla jitratili biex il-ħalib darna jġib bikri mhux ftit kmieni kmieni. Rad il-gżira f'dan ir-raħal nies ġenwina li taw semhom taw ħajjithom għax irġiel ġewwa fihom hija lemħet qalb ħanina illi jagħmlu dan raħalhom post il-ġmiel u kull ħaddiem ħadem fi slim biex tronkwera li żebbuġi ġensħaw til. Il-bidwi sa mill-modi baqa' joffri frottu triqi billi ħabrek u jistinka sajdallam jaħdem fl-eliqi ir-raħħal bil-merħla mdawwar bla serħan bla jitratili biex il-ħalib darna jġib bikri mhux ftit kmieni kmieni. Għax tal-qedem nislu don fil-maraqlija fuq imradda nisġed xogħla bla mistri il-ħajt dawret ħar irfin għall-art Maltija illi baqgħet tul is-snien magħrufa li hija segwit l-qedem ġrajiet xogħol fdejja li tal il-mara l-ola ġiet. Il-bidwi sa mill-modi baqa' joffri frottu triqi billi ħabrek u jistinka sajdallam jaħdem fl-eliqi ir-raħħal bil-merħla mdawwar bla serħan bla jitratili biex il-ħalib darna jġib bikri mhux ftit kmieni kmieni.